imnebbaħ mill-abjad li jiksi il-wart fuq fomm il-kantelu bla qatra tamrar bħal David nixtieq li min qalbi inkanta per kbiti kilanja li toħroġ min qalbna ejjew nidħlu bana taħarati il-ħajr naħnulu bajat ta' fer ħanitlu qudiemek inċabċbu idejna unxandru bil-ferħ is-salib li biftejtna kien dak is-salib illi ħafer kull ħtija biex bek imħabtek tidher kollha dija ejjew nidħlu bana taħarati il-ħajr naħnulu bajat ta' fer Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Spiritu Santu, amen. Nitolbu. Missier li inti fis-sema, inti sejjaħt libnek lura għandek, mhux tant biex tbedu minna, imma biex ikun preżenti iktar f'nofsna, mhux tant biex jitlaq minn din l-art, imma biex jidħol fl-eruq, fil-font ta' kull kantuniera tal-eżistenza tagħna. Nitolbuk Missier, għatina li ngħixu dan id-don, dan ir-rigal tal-preżenza tal-istess ibnek sal-aħħar ta' żminijiet, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Alleluja, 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 alleluja. Eluq tal-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien il-11 il-dixxiplu telqu lejn il-Galilija u marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu qudiemu għalkemm xi wħud iddubitaw. Ġesu resaq ikellimhom u qalilhom: Lili ingħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Morru mela, għamlu dixxipli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu s-Santu u għalmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. U ara, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Il-kelma tal-Mulej. Jekk tridu l-ħajja fikom, imlew qalbkom bil-kelma tiegħi, ħarsu għejxu għala tibżew xejn, ikolkom ferħ tassew, ikolkom paċi sħiħa, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem, jiena triq taslim. Jien huwa l-ħobs tal-ħajja, min jiġi għandi ma jtieħaġġu, min jemmen fija ma jtieħattaġġ, din xewqa tal-Missier li l-kol tgħixu għal dejjem, u jiena magħkom sa tmiem, u jiena magħkom sa tmiem.
jiena ma'kom sa tmiem, jiena triq taslim. Għalkemm illum hija l-festa ta' tluħ il-mulej fis-sema, l-Vanġelu li għadna kif smajna ma jirrakkuntax dan, imma jirrakkunta mhux lil Ġesu li jitla fis-sema, imma li jinżel u jibqa' magħna. Araw, jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Għax it-tifsira vera ta' tluħ tal-mulej fis-sema mhux li jitbiet il-mulej minna, imma li jkun iktar aċċessibbli, li nkunu nistgħu iktar nilħquh. Fi kliem ieħor li jkun preżenti, li jkun magħna ma' kull wieħed u kull waħda minna fil-ħajja tagħna. Ejjew flimkien naraw din is-silta li tagħlaq il-Vanġelu ta' San Mattew. U kif tafu intom il-konklużjoni ta' ktieb, l-eluq ta' ktieb, huwa l-iskop fejn irid jasal l-awtur, huwa l-climax, il-quċċata tal-plott kollha tal-kidba, tal-istorja kollha ta' San Mattew. U fil-verità din is-silta hi tant mimlija, tant densa għalkemm kull ma fija huma 5 versi li tiġbor fija kif se naraw, tiġbor fija biex ngħidlek il-Vanġelu kollu kemm hu. F'dak iż-żmien il-11 disċieplu telqu lejn il-Galilija u marru lejn il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Jekk tiftakru meta flejt rajna il-qawmien mill-imwiet skont San Mattew propju fil-velja tal-għid, fil-lejl tal-għid, jekk tiftakru meta n-nisa jidħlu fil-qabar u jiltaqgħu mal-irġiel li jgħidulhom dak li qegħdin tfittxu mhux qiegħed hawn imma morru għejdu lil-ħutu, hekk jgħidulhom l-irġiel lin-nisa, morru għejdu lil-ħutu li se jiltaqa' magħkom fil-Galilija. U dawn in-nisa jitilqu mill-qabar u huma sejrejn għand id-disċiepli, għand l-apostli, għand l-aħwa ta' Ġesu, jiltaqgħu mal-istess Ġesu u Ġesu jerġa' jirrepeti l-istess kliem tal-anġli u jgħidilhom morru għejdu lil-ħuti li jiltaqgħu miegħi fil-Galilija. U fil-fatt illum għandna din il-laqa ta' Ġesu mad-disċiepli fil-Galilija. L-Galilija tinsab in-naħa ta' fuq tal-Art Imqazza, waqt li kif nafu xek Ġerusalem, il-post fejn ġrat l-istorja kollha kemm hi tal-passjoni il-mewt u l-qawmien tinsab in-naħa ta' isfel ta' Iżrael, waqt li l-Galilija tinsab fuq in-naħa ta' fuq. Għaliex il-Galilija? Għax fil-Galilija, propju l-Galilija kien il-post fejn Ġesu sejjaħ lid-disċiepli sar jafhom, saru ħbieb tiegħu, imma mhux biss, saru jafu x'jixtieq minnhom u huma stess dawn id-disċiepli infushom saru parti mill-pjan ta' Ġesu, saru parti mill-missjoni ta' Ġesu. Għalfejn dan importanti? Għax Ġesu fil-Vanġelu tal-lum li smajna lilna il-lejla jerġa' jgħidilna l-istess affarijiet illi l-anġli qalu lin-nisa u li Ġesu innifsu qal lin-nisa biex imorru jgħidu lil-ħutu li huwa xtat, biex imorru jgħidu lid-disċiepli li Ġesu qam. Issa narawh bil-mod kif verament Ġesu lilna wkoll jitlobna din il-missjoni li twassalna din il-missjoni u għaw l-importanti tas-silta tal-lum. Din il-missjoni twassalna biex nagħmlu esperjenza vera tal-laqgħa tagħna ma' Ġesu. Għalxejn Ġesu jkun għamir xoxta jekk aħna ma niltaqgħux miegħu. Jekk aħna ma nisimgħux, jekk aħna ma nħossuhx, jekk aħna ma nmissuhx, jekk aħna ma ngħixuhx. Għalxejn ikun qam. U din is-silta twassalna biex ngħixu lil Ġesu, biex ngħixu l-esperjenza ta' Ġesu irxuxtat, ta' Ġesu mqajjem. Mela 11 il-disċieplu m'għadhomx 12, m'għadhom minnu 12 il-wieħed.
it-12 il-wieħed huwa kull wieħed u kull waħda minna. Għalfejn m'għadhomx 12? M'għadhomx 12 għax Ġuda kien dak li ma reġax mar lura l-Galilija kif kien talab Ġesu. Ġuda kien dak li flok għamel bħad-dixxipli l-oħra qatt jistenna x'se jiġri, imma kienu li ħal inizjattiva u saħansitra bih lil Ġesu. Ġuda ħaseb illi jippjana hu għal Alla, ħaseb illi l-importanti li jikkontrolla hu s-sitwazzjoni u mhux iħalli lil Alla jmexxi u mhux iħalli lil Alla jikkontrolla hu s-sitwazzjoni. Kemm tiġri dejn fil-ħajja tagħna. Kemm jiġrilna li aħna nħossu li għandna nkunu sidien ta' kull ħaġa li tiġrilna. U meta dan ma jirnexxejx inħossuna frustrati, inħossu li xi ħaġa mhix sewwa, mhix tajba. Fil-fatt għandu jkun bil-maqlub. Li aħna nintelqu fidejn ir-rieda tal-Missier, li aħna nħallu lil Alla jippjana għalina bħalma għamlu il-11 il-dixxiplu l-ieħor. Anki jekk dawn bħal Ġuda dbedu minn Ġesu, għax Pietru kif tafu ċaħdu lil Ġesu. L-10 l-oħra kif tafu ħarbu ma baqgħux ma' Ġesu fil-mument tal-prova, fil-mument tad-tbatija tal-mewt u imbagħad lanqas tal-qawmien. Ġuda spiċċa biex ma jkollux l-esperjenza li jkollhom l-11 l-oħra li jagħmlu l-esperjenza tal-qawmien kif jirrakkonta l-Vanġelu tal-lum. Marru fuq il-muntanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Fil-bidu jekk tiftakru għedna li din is-silta tixbor fija il-ġrajiet kollha tal-Vanġelu ta' San Mattew. Fil-Vanġelu ta' San Mattew Ġesu jitla 3 darbiet fuq il-muntanja, 3 darbiet. Hemm ir-raba' darba msemmija l-muntanja. L-ewwel darba li tissemma il-muntanja fil-Vanġelu ta' San Mattew hija propju meta ix-xitan tella lil Ġesu fuq muntanja għolja f'kapitlu 4 biex jagħmillu waħda mill-ikbar tentazzjonijiet mit-tentazzjonijiet il-kbar. U qallu ħares l-isfel, ħares xawn taħtek, dawn kollha jkunu tiegħek jekk inti tinżel tadurani. Dawn kollha jkunu tiegħek jekk tirrikonoxxi, jekk taraf illi jiena għandi s-seta. Din hija l-ewwel muntanja illi fuqha Ġesu jittella din id-darba mix-xitan ma jkunx hu li jitla fuqha biex ikollu l-ewwel prova. It-tieni muntanja li tissemma fil-Vanġelu ta' San Mattew din id-darba hija waħda mit-tlieta illi Ġesu innifsu jieħu l-inizjattiva u jmur fuqha hija l-muntanja tal-Beatitudni. Kapitlu 5 tal-Vanġelu ta' San Mattew. U din hija muntanja importanti. Jekk aħna dixxipli ta' Ġesu ma nitelewx fuq il-muntanja ma' dawn il-11 fuq il-muntanja tal-Beatitudni, aħna ma jirnexxilniex fil-ħajja tagħna nagħmlu esperjenza ta' Ġesu ħaj. Ħanippruvaw niftehmu ftit. U nixtieq li nifhmu għax hija importanti. Hija ċ-ċavetta tal-esperjenza tagħna tal-irxoxt. Aħna ħafna drabi nimxu bil-metodu biex ngħidu hekk xjentifiku. Xiġifieri. L-ewwel iridu naraw, iridu mmissu, bħalli kieku rridu li Ġesu jidrilna, bħalli kieku rridu li Ġesu ikellimna, nisimgħuh biex imbagħad ngħidu iwa iltqajna miegħu ħaj u allura dak li qed jitlobna il-beatitudnijiet, ħenjin il-foqra, ħenjin dawk li jġibu l-paċi, ħenjin l-imnikta, ħenjin dawk li jbatu minħabba l-inġustizzi. Allura dawk ikunu nistgħu nobduhom għaliex għax iltqajna miegħu ħaj, rajnieh, bissejnieh, allura mela jistħoqlu li aħna nobdu dak li qalilna fuq il-muntanja tal-beatitudnijiet. Però Ġesu qiegħed jitlobna ngħaddu għal metodu ieħor.
Mhux dan il-metodu li laqqana ma' Ġesu irxuxtat. Il-metodu ieħor biex niftehmu nistgħu nsejħulu il-metodu esperjenzjali. Ħanġibu eżempju biex niftehmu. Inti tkun taf jekk l-ikel hux tajjeb jew le, mhux billi taqra l-lista tal-ingredjenti, mhux biżżejjed. Mhux biżżejjed billi tara ikla tajba fuq it-television, mhux biżżejjed. Jew fuq is-social media, mhux biżżejjed. Inti tkun taf jekk l-ikel hux tajjeb jew le u tagħmel esperjenza ta' tjubija ta' dik l-ikla meta tikola. U meta tikola tkun tista' tgħid iwa din l-ikla tajba, iwa din l-ikla mhix tajba. Dan il-metodu esperjenzjali irridu napplikaw għal-ħajja tagħna fi kliem ieħor biex nitilgħu fuq il-muntanja tal-beatitudnijiet l-ewwel qabel kollox hemm bżonn li aħna nisimgħu lil Ġesu u nobduh f'dawk il-mumenti li hu jistedinna biex aħna ma nibqgħux fiċ-ċentru tal-istorja tagħna. Aħna ma nibqgħux l-inkwiet il-kbejr ta' ħajjitna. Dawnu din hija l-essenza, s-sustanza tal-beatitudnijiet. Imma Alla jsir iċ-ċentru, ħenjejn il-foqra fl-ispirtu. Ħenjejn dawk li jħennu. Ħenjejn dawk li jġibu l-paċi. Ħenjejn dawk li jbatu l-inġustizzji. Xi fisser dan kollu? Aħna ma nibqgħux fiċ-ċentru tal-inkwiet tagħna, imma jsiru Alla u l-oħrajn fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna, tal-preokkupazzjoni tagħna, tal-ferħ tagħna, tad-dwejjaq tagħna, tal-biżgħat tagħna, tax-xewqat tagħna, Alla u l-oħrajn. Meta nagħmlu din l-esperjenza jiġrilna bħall-ikel, kif meta tiekol intħoss li dak l-ikel u tajjeb jew mhux tajjeb, meta nagħmlu din l-esperjenza, meta aħna ma nibqgħux fiċ-ċentru tal-attenzjoni tagħna, meta aħna nisimgħu l-kelma li Ġesu jistqar fuq il-muntanja, l-kelma tal-beatitudnijiet, hemmhekk aħna jkollna esperjenza ta' Ġesu ħaj, Ġesu irxuxtat. Allura din l-esperjenza ta' Ġesu irxoxt mhix xi ħaġa teorika li taqra fuq ktieb jew li tikkonvinċi ruħek xjentifikament le, imma hija esperjenza. Irridu nużaw dan il-metodu esperjenzjali biex aħna tassew nistgħu ngħidu iwa jien iltqajt miegħu ħaj. Mela l-ewwel iridu nisimgħu l-kelma u nwettquha, imbagħad aħna ikollna l-provi f'idejna, ikollna l-esperjenza diretta li nagħmlu aħna u ngħidu iwa iltqajt miegħu irxuxtat. Iwa Ġesu ħaj. Imma jkun hemm żewġ muntanji oħra fit-Testament il-ġdejt fil-Vanġelu ta' San Mattew b'mod partikolari. Meta Ġesu u d-dixxipli jiltaqgħu fuq il-muntanja, l-Vanġelu ma jgħidilniex li min hi il-muntanja, din il-muntanja fil-Galilija. U allura bil-fors żgur li San Mattew qiegħed jirreferi wkoll għaż-żewġ muntanji l-oħra msemmija fil-Vanġelu. It-tieni muntanja msemmija fil-Vanġelu hija dik tat-trasfigurazzjoni. Ġesu itella lid-dixxipli, jitla' u jitella miegħu lid-dixxipli fuq muntanja għolja u hemmhekk jitbiddel qudiemhom u hemmhekk juri l-glorja tiegħu qudiemhom. Din il-glorja li ġejja minn xiex mill-lotja tiegħu nnifsu, mill-fatt li Ġesu jagħti lilu nnifsu fil-passjoni u l-mewt tiegħu, allura din lotja tiegħu hija l-glorja tiegħu. Din lotja tiegħu, dan is-sakrifiċċju, din l-imħabba kbira tiegħu hija l-glorja tiegħu. Fi kliem ieħor hija ir-realizzazzjoni, hija il-konklużjoni ta' dak li jixtieq jagħmel Ġesu f'ħajtu u b'ħajtu. U hawn ukoll hawn stedina oħra li tkompli mal-muntanja tal-beatitudnijiet. Il-muntanja ta' trasfigurazzjoni hija prova diretta lina l-koll ta' x'jiġri kull meta aħna nisimgħu u nobdu il-kelma tal-beatitudni. U l-aħħar muntanja li fuqha jitla' Ġesu hija dik li minna jgħallem u jdum jgħallem imma mbagħad li fuqha jagħmel il-miraklu ta' tkattir tal-ħobs, hija l-muntanja tal-Ewkaristija. Araw kif din is-silta fl-aħħar silta tal-Vanġelu ta' San Mattew l-għeluq għandna ġabra tal-istorja kollha tal-momenti saljenti, il-momenti prinċipali fil-Vanġelu
ta' San Mattew. Sintendi l-olja tal-Ewkaristija, l-olja tal-otja tiegħu fil-ħobs u fl-imbejt, l-olja ta' tkattir tal-ħobs tiġbor fija l-olja tal-Kalvarju. Li hija tifsira il-Kalvarju Ġesu imsallab u għajt tifsira li nistgħu narawha bajnejna, li nistgħu nħossuha bl-emozzjonijiet tagħna, li nistgħu nifhmuha b'moħħna, it-tifsira tal-Ewkaristija. Jekk aħna rridu nifhmu xi tfisser l-Ewkaristija, il-quddiesa li aħna niċċelebraw, jekk aħna rridu nifhmu xi tfisser Ġesu preżenti fl-ostja, irridu nġibu qudiem għajnejna kull darba il-passjoni, il-mewt fuq is-salib u l-qawmin tiegħu mill-imwiet. Allura Ġesu fuq is-salib l-għotja tiegħu nnifsu għalina fil-passjoni, fil-mewt tiegħu hija t-tifsira tal-Ewkaristija. Dawn id-dixxipli mela imorru fuq il-montanja fejn kien ordnalhom Ġesu. Kif rawh inxteħtu quddiemu, din hija l-esperjenza tagħna meta aħna nisimgħu il-kelma tal-Alla, il-Bjatitudnijiet, meta aħna nagħtu lilna nfusna it-trasfigurazzjoni, meta aħna ngħixu l-Ewkaristija, il-Quddiesa, din hija l-esperjenza tagħna tal-Alla u bħad-dixxiepli aħna wkoll narawh u nixteħtu quddiemu għalkemm niddubitaw, għalkemm xi wħud iddubitaw. Kemm hu veru l-Vanġelu, kemm jirrakkonta mhux biss l-istorja tad-dixxiepli imma dak li jiġri fil-qalb tiegħi u fil-qalb tiegħek, kemm hu veru. U min xiex niddubitaw. Interessanti ħafna x'dan il-verb tad-dubju jużah darb'oħra San Mattew. Tafu meta Ġesu kien miexi fuq l-ilma, id-dixxiepli kienu fuq id-dajsa u Pietru meta jara li Ġesu miexi fuq l-ilma jgħidu ħaniġin ukoll u Ġesu jgħidu ejja imxi fuq l-ilma. U Pietru jiddubita u meta jiddubita jibda nieżel. Xi ġifieri tiddubita? Allura tiddubita jfisser ma tibqax tħares lejn Ġesu. Tiddubita jfisser tibda tpoġġi l-inċertezzi fuq il-kelma ta' Ġesu. Jekk Ġesu qallu ejja imxi u jien ħan iddubita minn din il-kelma ejja u imxi, jien se nispiċċa biex nibda nieżel. Fi kliem ieħor, jekk jien se nibda niddubita mill-kelma li Ġesu qal fuq l-għolja tal-Bjatitudnijiet, jekk jien se nibda niddubita jekk hux veru l-fqar, il-foqra huma l-ħenjejn, jekk jien se nibda niddubita jekk hux veru l-imnikta huma l-ħenjejn, jekk jien se nibda niddubita hux veru jekk dawk li jġibu l-paċi huma l-ħenjejn, u minflok nibda naqla l-inkwiet, it-trabil, problemi, u minflok nfittex li nakkumula, li niġbor, nsir sinjur, kultant anki għaskapitu tal-oħrajn, jekk jien ma nibqax nafda fil-kelma ta' Ġesu, jien lil Ġesu ma nibqax naraħ. Jien lil Ġesu ma nibqax nagħmel esperjenza tiegħu ħaj. Dan hu d-dubju li jiġrilna fil-ħajja tagħna. Sakemm aħna nintelqu fil-kelma tiegħu nippruvaw ngħixuha, allura nagħmlu esperjenza vera, konkreta ta' Ġesu irxuxtat. Ġesu resa' ikellimhom u qalilhom li ngħatat kull seta' fis-sema u fl-art. Morru mela għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha u għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Minkejja li Ġesu kien fuq il-muntanja, però l-Vanġelu San Mattew jgħidilna li hu resa' lejhom u dejn tiġri kull darba li aħna niddubitaw. Tiġri kull darba li aħna għalkemm nippruvaw nafdaw fil-kelma ta' Ġesu u nintelqu fija, jiġuna d-dubji u ma nibqgħux nafdawh. Kemm tiġri fl-esperjenza tal-ħajja tagħna? Kemm tiġri? Tipprova tgħix korrett, tajjeb, b'ċerta rettitudni, tipprova ma titħaq bħadd, tipprova tkun persuna li żomm il-kelma u tlaqqat fuq wiċċek u tibda tirraġuna u tgħid kważi aħjar tagħmel bħal kulħadd, aħjar tagħmel bħal l-oħrajn, aħjar ma toqgħodx tkun attent għal dak li jixtieq Alla, għax donnom dawk inqas ibatu u jibdew deħlin id-dubju mingħajr ma rridu nibdew nitbedu bil-mod il-mod.
serħu raskom li Ġesu jersaq lejna. Id-dubju mhux teddida għall-fidi. Id-dubju mhux teddida għall-fidi, anzi, ma jistax ikun hemm fidi mingħajr dubju. Ma jistax ikun hemm fidi li tkun ċerta għal ma raġuni. Għax il-fidi hi mibnija fuq l-imħabba. Jiena ma nafx l-ebda koppja li qatt ma kellha xi tejp ta' biża jew ta' ħsieb jew ta' dubju għalmenu għal ftit żmien dwar l-imħabba lejn xulxejn, ma naf l-ebda koppja. Għax l-imħabba meta hi libera, meta mhix kostretta, meta mhix ta' bil-fors, tħalli l-ispazju għad-dubju. Tħalli l-libertà, tħalli l-ispazju għad-dubju. U Ġesu lilna meta jitlobna nemmnu fih ma jikkostrinġiniex, ma jobbliganiex, ma jissikkaniex, ma jeddidniex, ma jbeżżaniex. Kieku jbeżżana jew jeddidna, kieku b'xi mod jikkostrinġina jew jirrikattana li aħna bil-fors ridu nħobbuh, inkella jiġru ħafna diffikultajiet u problemi jaqgħu l-kastigi fuqna pereżempju. Kieku jirrikattana Ġesu, kieku l-fidi tagħna u l-imħabba tagħna ma jkunux liberi, ma jkunux veri, imma jkunu mibnijin fuq il-biża. Kieku Ġesu niżel minn fuq is-salib, kulħadd kien jemmen fih, mhux hekk meta qalulu niżel minn fuq is-salib u aħna nemmnu fik. Kieku niżel minn fuq is-salib, kulħadd kien jemmen fih, imma ħadd ma kien iħobbu, serħu raskom li ħadd ma kien iħobbu. Għax l-imħabba hija libera, inti tħobb lil xi ħadd għax trid tħobbu, mhux għax bil-fors. Kieku niżel minn fuq is-salib kien ikollna nħobbuh bil-fors lil Ġesu. U l-imħabba bil-fors m'hijiex imħabba. Tieħu gost inti jekk xi ħadd iħobbok bil-fors, ma tieħux gost u tinduna li mhix imħabba. Għax bil-fors ma tistax tħobb, bil-fors ma tistax temmen. Allura bil-fors, il-fidi timplika fiha magħha l-inċertezza u d-dubju. Id-dubju ma jmurx kontra il-fidi. Ġesu resaq lejhom, kellimhom, meta jersaq lejna Ġesu ikellimna il-kelma tiegħu. Jersaq lejna permezz tal-kelma tiegħu. U għalilhom li ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Kemm hu kliem qawwi da. Ġesu qiegħed jirrikonoxxi, qiegħed jaraf, jagħmel eżami ta' konsapevolezza, ta' awareness. U jaqsmu mal-oħrajn. Eżami tal-kuxjenza jew tal-consciousness. U jaqsmu li ngħatat kull seta fis-sema u fl-art. Kieku nirrealizzawa din lilu ingħatat kull seta fis-sema u fl-art. U allura dak li se jgħid fih pejs, fih valur, dak li se jqabbadhom jagħmlu, jobbligawhom jagħmlu fih valur. Xi qabbadhom jagħmlu? Morru mela għamlu dixxipli mill-ġnus kollha. Xi qed jgħidilna Ġesu? Qiegħed jgħidilna li law għandu s-seta fis-sema u fl-art, il-bnedmin kollha tad-dinja, anki dawk li qatt ma semgħu bih, ġo fihom għandhom xewqa kbira li jsiru jafuh u forsi mhumiex konxi minn din ix-xewqa. Għandhom bżonn kbir li jsiru jafuh lil Ġesu. Dak li qiegħed jgħid Ġesu. U allura meta lid-dixxipli tiegħu iqabbadhom, lilna jqabbadna aħna d-dixxipli tiegħu illum. Iqabbadna u jgħidilna nisma' morru għamlu dixxipli. Morru għamlu servizz lil dawn in-nies li qegħdin jistennew lil xi ħadd bħar-ruħ tal-purgatorju li turihom lil wiċċi, li tgħidilhom dwari, li tkellimhom fuqi. Dan li qiegħed jgħid Ġesu. Allura altru li m'għandniex nistgħu nitkellmu b'mod matur tax kultant meta nitkellmu ma' Ġesu fuq dawk li ma jemnux, jew ma' dawk li ma jemnux, jew meta nsemmuh nistmaw lill-oħrajn ta' tfal. Tittamel hekk, tagħmel xek, mhux hekk qed jgħidilna Ġesu. Aħna rridu nirrispettaw
lil kulħadd b'rispett kbir anki lil min għandu idea totalment differenti minn tagħna. Imma niddialogaw, nitkellmu, nisemgħu. Ma nistax immur jien diġà bil-konvinzjoni illi jekk jien se ngħid xi ħaġa fuq Ġesu bil-fors li ieħor jilqaħħu jaċċetta. Le mhux hekk, iridu niddialogaw, nitkellmu. Immija verità li fil-qalb tal-persuni l-oħra hemm xewqa kbira li jkun jafinu Ġesu. Għalfejn hemm din ix-xewqa? Għax il-kol kemm aħna nixtiequ nkunu bnedmin tas-sew, bnedmin ta' veru, bnedmin maturi ta' veru, bniedem ta' veru. U Ġesu huwa l-bniedem ta' veru. Ġesu huwa r-raġel il-bniedem ta' veru. U allura kollha kemm aħna għandna x-xewqa ta' Ġesu ġofina, anki jekk ma nafux. U għandna bżonn li xi ħadd ikellimna dwaru. Għamlu dixxipli mill-ġnus kollha, il-kelma kollha hawnhekk tirrepeti ħafna ruħha. Morru jgħidha lil kulħadd, kollha rridu mmorru. Biex nagħmlu dixxipli lill-ġnus kollha, mhux mill-ġnus kollha jiġifieri għax hawnhekk nistgħu nifhmu ħażin. Hemm ħafna nies u allura minnhom aħna rridu nagħmlu dixxipli, mhux hekk qiegħda. It-traduzzjoni litterali qiegħda għamlu dixxipli lill-ġnus kollha. Kulħadd irid isir dixxiplu ta' Ġesu. Mhux bil-fors. Għaliex mhux bil-fors? Għax aħna kollha liberi. Kollha imma aħna d-dixxiepli m'għandniex nibżgħu nipproponu nagħmlu l-proposta ta' Ġesu. U għamduhom fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Xi tfisser tagħmel? Mhux sempliċement niżżelġu l-ilma. Imma tagħmel ifisser iddaħħal lill-bniedem l-ilma u sinjal u simbolu sagrament. Li tagħmel ifisser iddaħħal lill-bniedem fil-misteru ta' din ir-relazzjoni ta' bejn it-Trinità Alla l-Missier li benu l-Ispirtu Santu ta' mħabba infinita bejnietom. Iddeffes il-bniedem, iddaħħal il-bniedem ġu din iċ-ċirkolazzjoni tal-imħabba. Hekk ifisser tagħmel. Allura nittieħdu mill-imħabba, nħossuna maħbubin, inħossuna wlied, inħossuna li hemm fuq hemm missier, li qiegħed magħna dan il-missier, li l-oħrajn huma ħutna, dan ifisser tagħmel. Imma Ġesu jkompli, mhux biżżejjed ir-rejt, mhux biżżejjed is-sagrament, imma għallmuhom, hemm bżonn tat-tagħlim. Irrepetuta darbtejn dejn tat-tagħlim. Għax meta jgħid għamlu dixxiepli, l-kelma dixxieplu tfisser xi ħadd li titgħallem, xi ħadd li jitgħallem. Għamlu dixxiepli, għallmuhom. U għallmuhom iħarsu dak kollu li ordnajtilkom jien. Iħarsu. Meta Ġesu qiegħed jitlobna nagħlmu, qiegħed jitlobna mhux biss biex inkunu nafu l-idejat, il-kunċetti li taħfer, li tħobb, li tħenn, li tieħu paċenzja, daw kollha nafuhom, le. Imma semgħu xejn Ġesu. Iħarsu, għalmuhom iħarsu. Dak li jafu, għalmuhom iħarsuh. Għax il-fidi tagħna m'hemmx ktieb li tindefsu frasi u nitgħallmu, il-fidi tagħna hija esperjenza ta' ħajja. Il-fidi tagħna emil li mħabba tikkonsisti f'azzjonijiet, azzjonijiet. Jekk titkun taf min ħobbok tas-sew, tħarix mi jiktiblek l-isbaħ affarijiet fuq is-social media, jew flittri jew li ma kanzunetti dedikalek, mhux dak iħobbok tas-sew. Jekk tkun taf min ħobbok tas-sew, staqsi u wejt min jagħmel l-iktar għalija. Min jagħmel l-azzjonijiet għalija. X'azzjonijiet qiegħed jagħmel jew qiegħda tagħmel dik li tgħid li tħobbni lili għalija. Għax l-imħabba hija azzjoni, mhix paroli, mhix kanzunetti, imma azzjoni. U Ġesu jispiċċa b'sentenza sabiħa immens u wara jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. U żgur li magħna. Noqogħdu attenti ta' din l-espressjoni aħna ħafna drabi nifhmuha b'mod devozzjonali u emottiv. U wara Ġesu qiegħed miegħi mhux hekk. Ġesu qiegħed miegħi sakemm jien nobdi u nwettaq f'ħajti il-beatitudnijiet fuq il-muntanja. Sakemm jien nagħti li l-nifsi, nipprova nagħti li l-nifsi lill-oħrajn, bid-djufijiet u bid-difetti kollha li għandi. Sakemm jien nipprova ngħix l-Ewkaristija. Imbagħad verament nista' ngħid Ġesu qiegħed miegħi, qiegħed miegħi.
Ġesu miegħi magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien, mhix idea illi jien irrid indaħħal frasi u xek u nikkonvinċi ruħi biex ma ninsijiex, mhux hekk, imma hija esperjenza ta' ħajja. Ma ninsewx li l-Vanġelu ta' San Mattew jibda propju b'din l-espressjoni, San Mattew, l-ewwel kapitlu, u x-xebba ikollha jben, u semmieħ Immanuel li bil-sinna jfisser Alla Mana. F'nofs il-Vanġelu kapitlu 18 fejn 2 jew 3 huma miġbura f'ismi hemm jien qiegħed ġo nofshom. Fejn 2 jew 3 ġi Ġesu qiegħed hawnhekk f'nofsna. Sakemm aħna tassew nippruvaw nkunu l-komunità tiegħu, id-dixxipli tiegħu qiegħed f'nofsna u nħossuh li qiegħed f'nofsna ħaj. U fl-aħħar jiena magħkom dejjem sal-aħħar ta' żmien. Kelma żgħira u nikkonkludi. Ejja noqogħdu ftit attenti fil-ħajja tagħna għax aħna l-insara, mhu speċjali f'pajjiżna, forsi fid-djoċesi tagħna, mingħajr ma niġġeneralizza, ġralna li iktar nagħtu każ tal-magħmudija morru għamlu dixxiepli u għamduhom b'isem tal-Missier tal-Iben u tal-Ispiritu Santu u għallmuhom ninsewa. Dak li qed nagħmlu aħna llejla, għallmuhom jagħmlu dak li jettilkom jien, dak kollu li jettilkom jien, għamlu dixxiepli, dan hu li qegħdin nagħmlu llejla aħna u nisemgħu il-kelma tal-Alla, mhux biżżejjed is-sagramenti. Sfortunatament f'pajjiżna daħlet l-idea li jekk kien imur qudiesa biżżejjed. Jekk kien mort il-festa, għamilna festa biżżejjed. U l-fidi tagħna allura ngħixuha bin-nofs, fidi tal-Iskossi. Għaliex tal-Iskossi? Għax hija tal-okkażjonijiet mort il-qudiesa tal-ħadd. Bħalissa għaddejjin bis-sagrament tal-Griżma, kelli il-Griżma tat-tifel, għamilt parrinu tal-magħmudija, imbagħad ġie l-mument biex niżżewġu, imbagħad fidi tal-Iskossi. Jekk il-fidi tagħna ma tkunx għatta obbedjenza lejn dak li talabna Ġesu qalilna. Għamlu dixxiepli u għamdu u għallmuhom. Darbtejn it-tagħlim Ġesu jsemmih f'dan il-mandat, f'din l-ordni, f'dan il-kmand li għati fl-aħħar. Sakemm aħna ma nibbilanċjawx il-fidi tagħna bejn ir-riti, il-liturġija, il-festi u it-tagħlim ismih tal-kelma, il-fidi tagħna mhux se tkun matura. U ħanejdilkom kif u nieqaf. Jekk aħna nafsu ħafna fuq ir-riti mingħajr ma jkollna tagħlim, nispiċċaw biex il-fidi nibdluha ma' superstizzjoni. Allura mena jiena nimxi mid-darsa ta' Pinu, għax jekk nimxi mid-darsa ta' Pinu l-Madonna tittaqlali, superstizzjoni. Allura jiena nagħmel il-wedi, superstizzjoni. Għaliex? Jista' xi jkun li l-Madonna qed titlobni lili biex nintela' iktar firida tal-Missier. U flok li nitloba lila li tagħmel li rrid jien, inħallija titlobni jej li jien nagħmel dak li rrid il-Missier. Iktar fidi matura, però huwa challenge ikbar waqwa u iktar jibes. Imma bir-riti biss nirriskjaw li l-fidi tagħna issir email superstizzjuż. Nafx qed ngħid. Ew nitolbu lil Mulej li fil-kmand tiegħu fl-aħħar tal-Vanġelu ta' San Mattew għalilna iwa għamdu, importanti l-magħmudija, importanti l-Ewkaristija, tkellemna fuqha, importanti s-sagramenti, l-konfermazzjoni, weħidhom ir-riskju jkun li jsiru att superstizzjuż. Mingħajr ma nisma' l-kelma, ma ninsewx li Ġesu, interessanti, fil-Vanġelu tiegħu, fil-parti l-kbira tal-ħajja tiegħu, fil-parti l-kbira ta' 3 snin tiegħu, Ġesu għallem. Jew nitolbu lil Mulej biex ikollna din l-umiltà li nħallu lilu jedukana u jiffurmana, inħallu lilu jgħidilna kif għandha tkun il-fidi u mhux nieħdu rridni fidejn aħna u niddettawlu aħna
kif għandha ssejr il-ħajja tal-fidi fl-istorja tal-ħajja tagħna ta' kuljum. Jew nagħmlu għatt ta' fiduċja fil-missier permezz ta' din it-talba li ħallilna li mallem tagħna Ġesu u niftakru li hu missier u aħna wlied inkantaw flimkien. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes l-isem tiegħek, jitqaddes l-isem tiegħek, tiġi saltnatek, ikun dak li trid inti, ikun dak li trid inti, fis-sema hekk ta' fl-art. Hobsna ta' kuljum, Atina l-lum, aħfrilna it-nobit tagħna, aħfrilna it-nobit tagħna, bħalma aħna l-kol naħfru lil min ħati għalina, la daħalniġ fl-ebda tiġrib, isteħlisna minn kull deni, missierna. Qabel il-barka tal-aħħar nistedinkom nhar is-sibt li ġej għall-velja li ser nagħmlu hawnhekk fuq it-suntier tal-Knisja il-velja ta' Pentekoste. Jekk ma nisbaljax il-ħin fit-8:30, jekk ma nisbaljax. Imbagħad il-ħadd fil-għaxija bħal dal-ħin ikollna l-aħħar lezzjo divina. Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox. Il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Lil-Alla bil-ferħin kantaw, Anja tarat il-ħajr nanu lil-mulej, ħaners u quddiemu bil-ferħ u t-tama f'qalbna, ħanandu Anja ġdida li s-sit is-sema u l-art. Lil-Alla bil-ferħin kantaw, Anja tarat il-ħajr nanu lil-mulej. Jifirħu l-montanji, jifirħu s-siġar kollha, jifirħu l-art u s-sema bil-kobor tal-mulej. Lil-Alla bil-ferħin kantaw, Anja tarat il-ħajr nanu lil-mulej. Issebħu lill-ismu la
tal-Elii lill-ismu jsebħu l-kwikeb u l-fjuri tal-widin lill-Alla bil-ferħin kantaw Anja tarat il-ħajr nannu lil-mulej ħanannu fuq l-arba is-sebħ tal-qawwa tiegħu ħanfaħru l-kobor tal-Alla mal-kanta lin-niet lill-Alla bil-ferħin kantaw Anja tarat il-ħajr nannu lil-mulej fidla mil-mexxina fil-mera jieħu ħsiebna jekk leħnu jitwi fostna illum nilqgħuh bil-ferħ lill-Alla bil-ferħin kantaw Anja tarat il-ħajr nannu lil-mulej Kemm ninfurmakom ftit il-velja fit-8 mhux fit-8 u nofs.